F'attività politika fiċ-ċentru tal-Mosta, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qal li l-Gvern ippolitiċizza ħatra li suppost issaħħaħ l-istituzzjonijiet filwaqt li tenna li l-Partit Nazzjonalista u determinat li jerġa' jagħti viżjoni u tama lil pajjiż. Dr. Borch kritika l-mod kif, skontu, il-Gvern mexa l-qudiem b'deċiżjoni li ma kienx hemm qbil fuqha u qal li l-Kostituzzjoni titlob qbil u diskussjoni iżda minflok intażlet it-triq tal-konfront u l-vot fil-Parlament. Qal li kien jistenna li d-diskussjonijiet bejnu u l-Prim Ministru isiru b'mod serju u konfidenzjali u mhux bil-mod infantili li qala ġie xabih il-Prim Ministru. Dr. Borch sostna li l-Partit Nazzjonalista ma vvutax kontra biex ikun kontra, iżda biex jiddefendi r-rispett lejn il-proċess demokratiku u l-imparzjalità tal-ġudikatura. Qal li l-Prim Ministru gideb fil-Parlament, fosthom meta qal li l-kap tal-Oppożizzjoni kien semma lil Consuelo Xerri Herrera bħala l-għażla tiegħu u sfida lil Prim Ministru jirrepeti dak li qal barra mill-Parlament. Qal li wara li ma setax jafda aktar lil Prim Ministru u talab lil President biex tintervjeni, issa l-Prim Ministru qed ikollu jagħmel dak li kien talbu mill-bidunet li jkompli l-proċess ta' diskussjoni. Dr. Borch tkellem ukoll dwar il-kunċett tal-4-day week u wara ruħu sodisfatt li dil proposta waslet għal dibattitu fuq livell nazzjonali minkejja l-attakki mill-Gvern. Irrifera l-konferenza tal-Malta Employers li saret din il-ġimgħa biex tiddiskuti din il-proposta u qal li pajjiżna jeħtieġ mudell tax-xogħol magħmul għalih. F'dan il-kuntest semma r-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali, l-IMF, li qal jikkonferma tħassib tal-Partit Nazzjonalista dwar it-tkabbir tal-popolazzjoni. Qal li d-densità tal-popolazzjoni f'Malta hi 15-il darba akbar minn dik Ewropea. Enfasizza l-importanza ta' Labour Market Study u wieħed Partit Nazzjonalista fil-Gvern fl-ewwel mittjum tiegħu iniedi dan l-istudju u aċċaħat dik li sejjaħ gidba faħxija tal-Partit Laburista li jitnaqqis fit-taxxi mħabbar fl-aħħar budget jitneħħa taħt Gvern Nazzjonalista. Dr. Borch qal li Gvern Nazzjonalista mhux biss iżomm il-miżuri tajbin li saru iżda ikompli saħħahom. U qal li mill-Oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista diġà ressaq diversi proposti li kieku ġew implementati mill-ewwel kienu jibbenefikaw ħafna aktar nies mit-tnaqqis fit-taxxa tal-Baġit 2026. Qal li Gvern Nazzjonalista mhux se jkun gvern tal-istanz u tal-PR u f'dan l-isfond irrefera għal Grand Harbour Revival Plan li qal li ilu ħafna jiġi mwiegħed. Dr. Borch awgura lill-eks Prim Ministru Edi Fenekadami feluq 92 sena tiegħu u qal li minkejja li hu stess ma għexx iż-żmien ta' tmexxija tiegħu il-poplu Malti għadu sallum igawdi l-frott tal-viżjoni fit-tul li kellu. Tem jgħid li bħalma għamel Fenekadami hu determinat li jkun mexxej li ma jħalli lil ħadd lura.